sa' sibtilejt biex niftehmu. Sa' sibtilejt. Per eżempju, fir-ras ir-Randan, it-tokki ta' Randan jindaqgħu ferm daqqa xejn different matul iż-żmien ta' matul is-sena. Per eżempju, milux mort anka irrekordjajt it-tok ta' taqnieb fjum ras ir-Randan, fil-verità ma għandix fir-recording hawnhekk. Bil-bittin qampjena u bit-tielet qampjena, ġifieri iktar ma tersaq ripil kbira, iktar għandek il-jum iktar importanti għas-solenità. Tibda biż-żgħar u dejjem tkabbar it-tokki. Ġifieri, u ma jindaqgħu żewġ tiqniepel. Żewġ tiqniepel. Dawn fir-Randan. Fir-Randan. Jekk trid anke nistgħu nisimgħu dan ir-recording, jindaq pereżempju f'dan recording irrekordjajtu fi żmien matul is-sena, fi żmien ir-Randan. U ġeneralment jindaq qabel ir-Rożarju. Jew ċewwe, apparti li jindaq qabel ir-Rożarju jagħti il-każ li jindaq qabel ma issir Via Crucis fi knisja stess. Mela ħan nisimgħu b'dan ir-recording. Tajjeb wis, mela dan huwa recording illi nistema' matul ir-Randan, ħafna drabi qabel ir-Rożarju jew qabel il-Via Sagra. U iżjed ma nersqu qrib is-solennità tal-Għid il-Kbir, iżjed it-tokki jmorru fuq il-qniepel il-kbar. Qed ngħid sew, fim sew, tajjeb. Però mbagħad malli nitlu fis-solennità tal-Ġimgħa Kbira, il-qniepel ma jibqgħux jindaqqu hekk. Le. Fil-fatt interessanti ħafna missem għaliex wara l-glorja tal-qoddisa ta' ħamis ix-xirka waqt is-Sanctus il-qniepel jisktu. Għax hemmhekk dak il-ħin lem tidħol iċ-ċoqlajta. Issa bażikament iċ-ċoqlajta tkun forma ta' injam, tkun forma ta' salib u ikollha speċi ta' imrieta jew tip ta' injam li jikkrea ħoss jiena li fl-opinjoni tiegħi hija l-ħoss tat-tiżbita illi Sidna Ġesu Kristu qala meta defsulu l-ibsiemer fil-fidejhu, f'riġlejhu fil-fidejhu fil-riġleħ. Bażikament it-tismira fil-verità dik hija bażikament fl-opinjoni tiegħi il-ħoss ta' ċoqlajta. Issa, il-ċoqlajta tidħol mas-Sanctus ta' ħamis ix-xirka u mbagħad wara l-qoddisa. Met inti f'ħamis ix-xirka li hija l-festa tal-Ewkaristija, il-festa propju ta' Korpus, hija f'ħamis ix-xirka il-festa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu, għax hemmhekk Kristu waqaf l-Ewkaristija. Imma mħabba li nkunu deħlin fis-solennità tal-Ġimgħa Kbira u dalajt il-festa ta' Korpus tiġi mbagħad iċċelebrata wara f'Ġunju. Imma il-propja l-ġurnata hemmi f'ħamis ix-xirka. Allura inti waqt il-konsagrazzjoni li hija Sanctus, tajjeb, meta ngħidu qaddis, Sanctus, tajjeb, waqt inti il-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija propju fil-festa tal-Ewkaristija f'ħamis ix-xirka fis-solennità hemmhekk jindaqqu għall-aħħar darba il-qniepel b'mod solenni u fil-verità il-qniepel jindaqqu mal-glorja. Biss. Issa mas-Sanctus mbagħad tidħol iċ-ċoqlajta. Għax ħafna pereżempju bil-kapijiet ta' daqqa ta' qniepel aħna niġu msejħa biex indoqqu 4 moti qabel il-qodies, ġifieri 4 moti meta inta doq kwarta ta' tasija, per eżempju, 4 taqsimiet. U mbagħad aħna nistennew is-sagristan sakemm jitina s-sinjal, u mbagħad aħna ndoqqu il-glorja meta jgħid Gloria Nexus Dei. U mbagħad aħna nitlu tul il-kant ta' glorja sakemm jibda l-ewwel qari. Eżatt. Hemm tkun l-aħħar darba li daħlu l-qniepel. Jiġifieri fl-Ewkaristija propja f'ħames ix-xirka ma jdoqqux il-qniepel. Sal-glorja. Sal-glorja biss. Sal-glorja biss. X'inhu mbagħad jidħol l-omenija u jidħol fil-liturġija Ewkaristika tkun tiġi. Ekku. Ewkaristika nabdew il-liturġija tal-Ewkaristija, eżatt. Nersqu lej is-Sanctus meta speċi Kristu ħajbda jħoss il-passjoni tiegħu. Anka mill-orta ta' Ġetsemani jisna ħanibdew wara l-aħħar ikla fil-fatt inti fil-ħames ix-xirka qed niċċelebraw l-aħħar ikla issa mbagħad li jkun imiss huwa l-ġnien. Il-ġnien ta' Ġetsemani. L-araq tad-dem. Hemmhekk ħatibda l-passjoni. Il-passjoni. U mbagħad jisu mas-Sanctus jisu jiena hekk nifhem ma meta Ġesu Kristu jirċievi dak il-kalċi mas-Sanctus
tħad prova taqqat anke l-aħħar ċena ma tintaġnin ta' ġetsema, inti awtomatikament Taqla fuq iċ-ċoqlajta. ħadaqla fuq iċ-ċoqlajta. Ġibtinna xi recordings nisimgħu ta' ċoqlata rej, ta' ċoqlajta rej. Fil-fatt hemm każin De Paul kellhom iċ-ċoqlajta tagħhom u di qiegħda fuq il-bejt tal-Bażilika ta' Kristu Rej. U di tindaq mas-Sanctus tibqa' dejja il-ġimgħa l-kbira fil-olti waqt il-visi, waqt l-adorazzjoni kwarta tindaq awtomatikament qabel f'nofsinhar tindaq ukoll, qabel funzjoni ta' tlieta tindaq daqsxi għal purċissjoni. Anke waqt il-purċissjoni, x'dis-sena kelli l-opportunità li mmur il-purċissjoni ta' Raħal Ġdid. U ċ-ċoqlajta kienet qed fil-ħruġ speċjalment. U anke fidħol li minn inti ħadħabbar illi diħla il-purċissjoni. U mbagħad kapaċi forsi tindaq daqsxi forsi kienu xi vista jew xi adorazzjoni, u mbagħad is-sibt. Sibtilajt, iva, tindaq iċ-ċoqlajta. Is-sibtilajt f'nofsinhar tindaq, u mbagħad tindaq l-aħħar darba qabel ma jibdew is-seba' salmi. Semmek. U mbagħad il-qniepen jerġgħu jitlu mal-glorja tas-sibt. Tas-sibt. Prosit. Ħa nisimgħu iċ-ċoqlajta mela. Ekku, tħanna fl-ambjent tal-ġimgħa kbira meta smajna wkoll iċ-ċuqlajta ta' Raħal Ġdid, u mbagħad hemm il-famuża libra. X'inhi din id-daq tal-libra, rejdin? Mela, fid-daq ta' niepel aħna meta anka nissemgħu niepel qegħdin jindaqqu fl-imkien qegħdin nagħmlu speċi ta' qed nisimgħu xi ħaġa ta' ferħ. Meta mbagħad qed nisimgħu niepel qegħdin jidoqqu tokki waħda wara l-oħra, hemmhekk hemm xi ħaġa ta' niket. Issa, kif konna għadna fis-sezzjoni ta' ġemma kbira, misserietna ikkreaw li tissejjaħ il-libra ta' tlieta li tindaq tkun nar ta' ġimma fi tlieta. Issa, għataw ħafna knejjes sal-lum il-ġurnata u. Jina per eżempju naħdem il-Furjana, belt is-sef, u kun nar ta' ġimma fi tlieta nisma' il-Knisja ta' San Popolju li doqqu għal-libra. Eżatt. Anka Raħal Ġdid sal-lum il-ġurnata għadha tindaq din il-libra. Di ġeneralment tindaq bil-qniepen kollha għax il-Knisja Kattolika hija dedikata ħafna drabi għal Sidna Ġesu Kristu biex tħabbar illi fit-tlieta ħalla id-dinja u mar ant il-missier. Ekku. Ġibtinna eżempju ta' din il-libra? Iva. Ħanisim, didin da kun nar ta' ġimma fi tlieta. F'ħafna mill-knejjes ta' Malta għabdi, xuxie. Ovvjament aħna ħanisim għallu met nifukaw fuq id-daq tal-nipel f'Raħal Ġdid mill-nipel ta' Raħal Ġdid.
Ekku, dawk it-tokki tal-imwiet tal-mewt ifakruna wkoll fil-funeral. Hemm tip ta' libra oħra, l-libra solenni, per eżempju, rejdi. Issa, di fatt interessanti ħafna. Għandek libri illi għaw jindaqqu meta jmut persuna komuni. Għandek trabi. Libri tokki tal-imwiet. Proset. Ekku. Umbata għandek libri dak li sejħulhom transtu. Interessanti transtu. Sfortunatament. Semmet fi programmi tana wkoll. Għajdinna daqsxejn fuq. Sfortunatament m'għandix tara ħaġri, però għandek taknija zoħra. Milux kien ħallina l-Papa Benedettu 16, dak il-ħin kont insertajt b'Kirkara fil-parroċċa ta' Santa Marija u flokonna ħanduqqu mota f'nofsinhar biex nħabru l-aħħar ta' sfortunatament kellna ndoqqu dak li sejjaħ transtu. Issa. X'inhu transtu? Transtu hija ħadaqbad il-qampina l-kbira u tibda tokki sakemm trassaqa viċin tagħha. Issa tibda mota. Issa di tibda bil-kbira, ma mhux tibda bil-kbira. Tibqa' għaddej bil-kbira sakemm tressaq it-tokki tagħha, taġġilha, tifgaħħa, aħna nsejħulha tifgaħħa. Sakemm l-irsien tmiss il-pjaga tal-qampina. Ovvjament il-pjaga ta' Kristu. Il-pjaga tal-qampina hija għax fejn ħabbat l-ilsin tifforma d-daqqa. Issa pjaga. Proset. Interessanti. Proset. Dik bl-Inglisi tissejjaħ is-soundbow tagħha. Sakemm il-irsin jitmiss mal-qampina u l-qampina tiskot mill-vibrazzjoni tagħha. Issa imma dan it-transitu, x'qed nikkommemoraw bih? Illi ħabbart li mitċaħħat rappreżentant tal-Knisja. Importanti. Ħafna. Iġifieri xi membru tal-kleru, isqof, papa. Issa però id-daq tal-niepen daq tat-transtu jindaq skont il-bniedem kemm huwa importanti. Per eżempju tal-papa jindaq mod, tal-isqof jindaq mod ieħor u ta' assis u sori jindaq mod ieħor. Per eżempju tal-papa daqqejt the highest rate important tal-sitwazzjoni fil-verità. Di bażikament tibda bil-kbira u mbagħad hemm ċertu knejjes oħrajn li jdoqqu dak li jsejħu l-rebekkin. Per eżempju San Pawl il-Belt jdoqqu 5 bit-tieni tokki u 5 bil-kbira bil-mod. Sakemm tibqa' iddoqqhom u taġġilhom, iġibhom jdoqqu flimkien u tħabbathom mal-qampina partikolari fil-verità bħal lagunija. U mbagħad awtomatikament once inti ħabbart, ovvjament titħafna teknikali għadi għax titħafna preċiżjoni u mbagħad tindaq il-libra normali li tindaq ta' Novembru. Semmejt lagunija x'inhi? Lagunija hija bażikament meta l-bniedem ikun wasal lejn l-aħħar momenti jiddoqqu tokki kultant bil-qampina l-kbira. Fil-verità. Fil-fatt kont ħansaqsik għax qed insemmu il-libra għan-nies fil-Knisja, soru, assis, isqof, papa, però meta jmut bniedem komuni. Dik tindaq libra, per eżempju, flok ħandu użaw 5 liqnieb, ħajn tużaw żewġ tiqniebel iż-żgħar. Għax peress il-liqniebel huma qegħdin għal-assisin u għal-membri tal-kleru, speċi ta' jindaq ukoll għan-nies li huma parroċċani. Però mhux fuq skala ikbar. Kbira. Fimt? Fuq il-rekord li ħalla ħassema hawnhekk hemm kont insertajt mraħa ġdid kien hemm funeral u ħtaf l-opportunità biex anka insemma dan ir-recording fejn jindaqqu waqt funeral normali bit-tnejn iż-żar. Iġbiħan nisimaw il-libra issa it-tokki tal-imwiet ta' persuna ta' parruċċan fiħdan parruċċan.
Meta din il-persuna illi smajna t-tokki għalija edha fil-funeral tkun agonija edha tmut. Kien hemm xi daqtaq niepen ieħor konna ħansemmuh l-ewwel. Fil-verità m'għandix recording tagħha, però meta kont niftakar meta kien miet il-Papa Benedettu Bikirkarra mhux kont Bikirkarra dakinhar, kienu qegħdin idoqqu tokki bil-qampina kbira. Jiġifieri wasal biex imut. Eventualment meta mbagħad il-Vatikan joħroġ stqarrija uffiċjali li miet, u mbagħad tibda dak li sejħulu it-transtu. Jiġifieri ħatibda tokki bil-qampina kbira sakemm tifgaħħa u mbagħad awtomatikament. U transit huwa it-tranzizzjoni tal-ispirtu tar-roħ tiegħu minn dinja għad-dinja l-oħra. Il-transitu. Ekku, interessanti ħafna. U f'każ illi tmut tarbija. Li qabel fl-antik kienet ħafna komuni. Diġa ġeneralment kienu jdoqqu speċa ta' glorja, mota, bitnejn iż-żar u speċa ta' jindaqqu din. Bizzarnet. Jew ikun hemm ċertu knejja żoħra li jdoqqu l-qampina żgħira biss fil-verità. Kemm issa qed tisma' qudisa tokki tal-qudisa blaġla biex niftehmu. Ir-Rużarju u x-xahar ta' Ottubru. Matul is-sena, dak li fil-liturġija tal-Knisja tgħidulek iż-żmien ta' matul is-sena, kwarta qabel ma jibda jingħat ir-Rużarju għal quddies ta' kuljum ta' filgħaxija, tindaq mota bitlet nieben. Tajjeb. U għandna recording tagħha biex nisimgħuha. Iva, ħanisimgħuha mela. Tajjeb wis smajna dak ir-recording ukoll minant inti għandek team sħiħ li jdoqqu daw il-qniepel fid-diversi festi, fid-diversi okkażjonijiet. U xek, Rejdin. Fil-fatt, illum iffukajna fl-imkien ma' Rejdin fuq daq tal-qniepel illi jsir matul is-sena. Ir-Rużarju spiċċajna bih, it-transtu, l-imwiet, ir-randan, il-ġimgħa l-kbira, is-sijat, il-Kristus Vinċi, trajna darb'oħra nagħmlu programm rendin biex nisimgħu il-diversi tipi ta' daq li jinstema matul il-festa Maltija. Rejdin Mizzi, grazzi tal-li kont maħna jinnobil D'Amato, inselmilkom nixtieqilkom is-saħħa u nintaqgħu bħallum tmintin. Slimu saħħa l-kulħadd. Il-Folklor Malti fuq Radio Malta. Miġġub lilkom mill-Laqda Maltija tal-Folklor.